Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kommess li jżomm il-bib miftuħa għal konsultazzjoni sabiex jintlaħaq qbil dwar il-prim imħallef dan iddikjaraħ il-kap tal-Oppożizzjoni nnifsu fit tmiem is-seduta parlamentari li saret l-erba' seduta li matula l-Prim Ministru baqa' jwebbes rasu bl-isem li ritu minflok mar għal proċess ta' konsultazzjoni. Lest impoġġi x'inrid biex inkomplu niddiskutu l-ismijiet u jiena m'iniex it-tip ta' bniedem li ħansabbat saqajja jew ħarressaq isem wieħed biss, jiena lest diġà għatlu li jkolli diversi ismijiet li ressaqlu sabiex flimkien naslu għal kompromess fuq isem wieħed illi għandu jinħatar bħala prim imħallef u mmorru għal vot biqbil flimkien kif inhu impost mill-Kostituzzjoni ta' Malta l-ogħla liġi ta' pajjiżna sabiex verament nuru li għandna għal qalbna ir-rieda politika biex verament ikun hemm prim imħallef maqbul miż-żewġ naħat u verament naraw l-interess nazzjonali, mhux l-interess partiġan. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu ikkonferma li għalissa tmexxija tal-Qorti tal-Ġustizzja se tibqa' fidejn il-Prim Imħallef Market Kuti. Il-Prim Imħallef preżenti jibqa' fil-kariga sakemm jintlaħaq ftehim. U issa donnu li Robert Abela beda jikkunsidra l-possibilità li ż-żewġ naħat jaslu għal qbil dan wara jimsħaħ sabbat saqajh fuq l-isem li ritu meta kien jaf li fil-Parlament kien jeħtieġ qbil u l-appoġġ taż-żewġ terzi tal-Kamra. Prim Ministru għalfejn ma tiġ tasal qbil ta' isem il-Prim Imħallef. Għalfejn tibqa' twebbes rasek, Prim Ministru. Bir-rida tajba naslu. Intant Alex Borg kompla jgiddeb l-istqarrijiet qarrieqa li għamel il-Prim Ministru fil-Parlament bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jiddikjara li huwa assolutament fals li hu b'xi mod innomina lil imħallef Consuelo Xere Herrera għal kariga ta' Prim Imħallef. Alex Borg stqar li għadu xukjat bil-fatt li Prim Ministru jasal biex iqum u jigdeb. Il-kap tal-Oppożizzjoni tenna li hu lest li jressaq diversi smijiet idoni għal kariga ta' Prim Imħallef u jiddiskutuhom flimkien.